Fl-istaġun tal-kaċċa tal-ħarifa żdiedu l-ispezzjonijiet filwaqt li naqsu reati kriminali marbuta mal-safar. Dan jista' jindika li żieda fil-pieni seta' tservi ta' deterrent tajjeb biex inqas kaċċaturi jiksru liġi. Statistiċi pubblikati mis-Segretarjat Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali juru li bejn Settembru 2014 u l-aħħar ta' Jannar ta' din is-sena kien hemm 16,500 spezzjoni fil-kampanja. Id-doppju ta' kemm saru fl-istess perjodu fl-2013. Minn dawn kien hemm 2550 spezzjoni fuq kaċċaturi individwali. Waqt dawn l-ispezzjonijiet l-awtoritajiet sabu biss 106 offiżi li rriżultaw f'azzjoni legali kontra 83 persuna. L-iktar offiżi komuni kienu dawk fejn il-kaċċaturi kisru l-kundizzjonijiet tal-liċenzja, partikolarment b'użu ta' apparat illegali. Kien hemm biss każ wieħed ta' nsib fuq speċi protetti u 4 każi ta' sparar fuq speċi protetti. Fl-aħħar 16-il xahar il-pieni għal min jikser il-liġijiet dwar l-safar żdiedu darbtejn. Dan fl-istess ħin li żdied l-infurzar. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes irreaġixxa għal dawn l-istatistiċi billi qal li l-miżuri implementati kellhom effett importanti. Nżied li l-Gvern huwa impenjat li assigura li dawn ix-xejriet pożittivi jkomplu fi żmien li ġej, bla aħħar jkun li jinqataw għal kollox l-atti illegali.